Fader, għan saqsik mistoqsija personali. Xikem il-paga ta' saċerdot? Bejn 900 u 1000 fix-xar. 1000 fix-xar. Vera, għal dak l-studio, kolla, aħna ħmerija nieħdu. Imbagħad inti tiżdiedlek bl-intenzjoni tal-qudies. Imbagħad pereżempju tagħmel xi funeral jew xi tieċ u supposti tuk il-pedaċ binitik, x'hemm ma jtik xejn. Ġifieri. Daw il-flus, pereżempju ta' żwiġijiet u funerali u hekk. Dak għall-amministrazzjoni jmorru. Amministrazzjoni. Biss inti jekk għandek qudiesa wara l-ħin u għamil tieċ, sagressanti tħarsu għall-over ta' ħanejlek ħaġa. Jiena darba kont f'parroċċa. U kont lill-kappillan qed lu għal-menu ta' funeral ħan itħallas daqs ix-xufier tiegħi. Għax ix-xufier kull ma kien jagħmel isuqni mill-kamra tal-mejtina knisja u mill-knisja ċimiterju u joħodnu lura l-knisja. Kien jitħallas kont għandna bil-liri dak iż-żmien, kien jitħallas 5 liri. U jiena rrid inġibu mill-kamra tal-mejtin, nieħdu knisja nqaddis, nippredika u nieħdu ċimiterju u nidfnu. U nieħu ġiex liri. Il-qassis fil-funeral l-inqas li jitħallas. Int għandek tabut bejn 400 u ximbagħad tista' tagħmel tabut jekk tieħed anke 4,000 imma qisu bejn wieħed dak l-ilma. Għandek tabut jien naf 600 euro. Imbagħad 12 euro pedaċ tal-qassis jaraw għolja. Dik jaraw għolja dik. Bħalli kieku mhux xorta jriti, mhux xorta aħna dik il-paga tagħna. Titi jiena meta mor nixtri l-petrol, bissa qgħod jgħid għax fader ħanti wlek b'xejn, titħallas. Jridu dan kollha leġġendi neri ta' jum bataw assis li għamlu għall-flus u ma dak għax ikunu sinjuri di familja, fimt? Però nsiha tal jirilhom wieħed jmur assis biex jaqla l-flus ta' x'tala suffara. U tola l-paga tagħkom mal-għalli mal-għolli tal-ħajja tal-gvern, bemm nalla, x'waħ ma nagħlew qatt. Għax jolli għal-gvern tolli l-na naqraħna. U l-inċentif tieħduhom mill-gvern jew mingħand il-Knisja stess? Il-pedaġġi, dak ma jkun mill-Knisja, ġifieri minn mileħe. Pereżempju inti tiġi tgħidli għamel qudiesa b'suffraġu għandna n-nittijek. U tieni intenzjoni dik. Jekk tola l-għolli tal-ħajja, pereżempju, 150 eżempju. Dik għandha mill-Knisja. Il-djoċesi titollik bil-forsi. Mid-djoċesi, ġifieri. Mela. U taħseb, ħana bizdak daċċej fuq xaħġ uħram, il-qassisin għandhom bżonn jiżżewġu, taħseb li tejn fl-qas naf jien. Biex jinqataw ċertu abbużi. Lo, m'għandux xaqsmu l-abbużi mal-fatt li l-qassisin jiżżewġu xew lo. X'ħaġa għall-kollox differenti. U hemm xi ħaġa li forsi meta anke jiġi xi ħadd. Anka jiġi għara ruwek, illi għerfxek ġili kien hemm momenti fej tgħid illallu da kif għerfixni, ħawad li moħħi, ma nafx kif ħanaqbad inwieġbu, xi tkun dik inhi. Fuq rar ma ngħidxejn. Ma jiġi. Qatt ma tistgħux titkellmu bej saċerdoti oħra, jekk kien hemm xi ħaġa diffiċli forsi. U nsaqsi lill-konfessur tiegħi ma mhux ngħidlu ġi Glenn u qalli hekk. Titkellem mod in ġenerali. Kemm mod in ġenerali. U ma taħsibx anka pereżempju għax l-ewwel semmejna l-Papa, ma taħsibx li dawwar ħafna affarijiet, pereżempju l-ewwel semmejna l-omosesswalità, il-kondoms eżempju. Lura, ma biddel xejn tagħlim, fundamentali l-istess baqa' li biddel l-attitudni pastorali. Dik huwa kollha fantażijiet tal-midja tal-li biddel da, anzi semmaj xi aspetti taħtu ħraxu. Taħdal Papa. Isku! Per eżempju dik li jgħidlek l-ammissjoni tal-kandidati omosessuali fis-seminarju. Dik ħraxet. Irħilu li għamlu bil-maqlub għax interpretaw hekk. Modu ħanejlek din inkollu tiġi ta' meta Pawlu 6 kien ħareġ l-enċiklika Umane Vitae. Ilu ħafna din ta' ġifieri tkun ta' dak qastwiliet. Ta' ħatma ta' kasa ta'. Ħatma ta' kasa il-Pawlu 6. Da ħajatu kas il-papa, issa da, uxxu għatu kas int.
U taqbel ma l-eutanazja fani? Le, le, ma taqrax. U l-abort? Ovvja li le, um. Taħseb li bda l-preċer kollu l-istess il-medja għat id-dawar kollox sa jidħol. Kollox sa jidħol. U ħaj jidħol b-mod malajr u veloċi għaliex l-ewwel kmandament qed niksru. Jiena hu għala sidek ma jkollokx għal ieħor ajri. Għamilna l-alla tagħna din l-idolatrija tal-finanzi. In-nazzjonalisti kienu jgħidula finanzi fis-sot u Joseph Muscat jgħid l-ekonomija suċċess. Għax l-idolu sar dan mammona dak l-alla l-falz il-kbir. Mbagħad jidħlu l-alla til-foloz iż-żgħar l-oħrajn. Moloch ju għal abort. Għax l-abort għadim daqs il-brodu, kienu jamluħ il-kananiti, jisagrifika u t-fall. Speċjalment il-subjien li l-alla falsi ħarqu għom ħajjin. L-eutanazija kienet issir, ġuri da memx hemm ġdid, taħta kapa ta' xemx ta'. Da mhux veru progress, dan qed nerġgħu l-arloġu iżwieġ omosessuali darba kontettilhom. Tulhom Neruni. Ħames darbiet iż-żewweġ, Neruni kien imperatur. Ħames darbiet iż-żewweġ dak. Tlet nisa u żewġ irġiel. Waħda min-nisa li kellu Poppea kien għatilha billi ta' xaba meta kienet ila bit-tarbija tiegħu. Mbagħad kien ġietu xofa da, illa qatel il-mara. Allora sab wieħed jismu Sporus, raġel li kien jixbaħa. Għatagħhomlu ż-żewġu. Da, ta' Neruni da. Ġifieri qabel il-gay pride, ġifieri da qed jgħidu li vvintaw ġdid da ġdid inti m'hemm tagħmel xejn ġdid. U t-tieni wieħed li żewġ Neruni raġel kien jismu Pitagoras. Ftaħar fil-Metz Pitagoras, x'kien Grik. Ġifieri da'mem xejn ġdid taħt il-kappa tax-xemx da mhux imbilijiet. U l-istorja dejjem terġa' tirrepetita. Anzi ħanejlek ħaġa. Meta ċ-ċiviltajiet jaslu fi żmien dekadenti, dejjem għandek ċertu karatteristiċi l-istess. Meta ċiviltà tkun qed tespandi fi żmien tal-kolonjalizmu jew hekk, jien naf għandek in-Normanni li ħarġu mill-Iskandinavja daw sewwa u anke ġew Malta, ħadu l-Ingilterra, ħadu hekk għaliex għax kellek bear trade kbira. Ġifieri ħafna tfal, allura daw żgħażagħ kmimli enerġija, inti qed fitte xartijiet ġodda, inti mort Iceland, mbagħad minn Iceland sam għal Greenland, mbagħad minn Greenland sam għal North America. Il-Portugiżi l-epoka ta' meta spandew, l-Ispanjoli rebħu l-Latin Amerika kollu. Minn California sa Terra del Fuego kollu tagħhom. Għandek fażijiet ta' ċiviltajiet meta jespandu u mbagħad għandek il-fażijiet ta' dekadenza. Bħal aħħar pereżempju deċenji tal-Imperu Roman. Ir-Roaring Twenties bejn il-gwerer. Kollha għandhom karatteristiċi l-istess. Pereżempju x'kienu jagħmlu daw ir-Romani? Abort bla doċċ. Contraception bla doċċ. Immigrazzjoni kbira, eżek kien hemm barbari ġol l-Imperu Roman, mill Rumani. Biex bil-fors il-Bear Trade stabtet l-isfel, atleti, gladjaturi, illi jitħalsu pagi u flejjes fenomenali. Il-kult ta' xef su l-ikel. Mux jisek qed ngħidu llum da, din id-dekadenza tal-imperu, ġifieri ċiviltà meta jkollha dekadenza. Għandha dawn il-karatteristiċi, dan li qed ngħidu issa aħna dan jisek ir-Roaring Twenties ta' bejn iż-żewġ gwerer, l-ewwel gwerra dinjija u t-tieni gwerra dinjija, id-devaluation tal-flus. Illi mad-deb u mal-fidda jibdew ħaltu metalli inferjuri. Lilhom ngħidu l-inflation. Dawn huma karatteristiċi illi dejjem jirrepetu ruhom. Taf x'inhu dejjem ġdid? U frisk il-Vanġelu, dak dejjem ġdid. U frisk. Mela d-divorzju ġdid. Divorzju kien jeżista qabel Kristu.
L-abord ġdijt, dak kienu jagħmluh ir-Rumani. L-eutanazija, dak kienu jagħmluh mit-tribujiet meta konna aħna għadna Homo sapiens jew Homo erectus. Meta xi ħadd jixxieħ u aħna we migrate minn dal jew min huwa xieħ, fil-fatt kienu għadhom jagħmluh minn Native Americans meta qabel ma marru l-Ewropej. Ma kontix naraw il-film saħna Cowboys and Indians u hekk, meta kienu jiċċaqalqu minn posta lieħor. Għax qed ifittxu l-Buffalo u Sudana u xi ħadd xieħ u hekk kienu jħalluh imwarrab u jieklu xi ors. Il-xemm ġdid, il-ġdid il-Kristjaneżmu dak ġdid li jgħidlek isma'. Xieħ ħala volja żmagat ibul taħtu jinsa jaqla l-bili. Dak jgħix irid. Għala volja marit, għala volja daħaj muċċarejn oħra bil-kanser li jiklu. Ma jena nafsa, għax ixirridu l-eutanazija, jesa jiġu tfal taħu, ta' il-werrieta tiegħi. Jgħidu li tsej, tsejju l-qassis, s-sinti valla pena tgħix. Għandek it-sokkor, għandek il-pressjoni, għandek l-artiriter, jiġa kullum kien, uħol pirmla b'qasejjer għax miex werti tvalla pena tgħix. Isku! Għax jgħidu hekk, biex jirduni. Ħalli l-flus li għandi jien mhux nofoqhom biex jien nġebbet li ngħix, imma jirtuhom u ma jien infottihom ta. Għax aħalli kollox il-każin għall-festa. Alla ma jieħdu xejn.